Kull ħajja hija prezzjuża hekk jaqblu mijiet ta' tobba f'Malta li naqdu flimkien biex tnieda il-grupp Tobba Favur il-Ħajja Doctors for Life Malta. Dawn it-tobba jimpenjaw ruhom biex jarfu lil pubbliku Malti dwar il-veritajiet xjentifiċi fuq il-ħajja qabel it-twelid. Għal dan il-għan, aktar minn 670 tabib u tabiba iffirmaw dikjarazzjoni fejn fija stqarrew li permezz tal-proċess ta' fertilizzazzjoni tkun qed tifforma ħajja ġdida li għandha identità ġenetika kompluta u unika u li hija distinta minn dik tal-ġenituri tagħha. Id-dikjarazzjoni tistqarr ukoll li kull ħajja umana għandha titħalla tilħaq il-milja tagħha sakemm titwielet jew sakemm iċ-ċirkostanzi naturali iwasslu għat-telfin tagħha. Minn dawn il-kważi 700 tabib u tabiba, il-maġġoranza tagħhom għażlu li jisimhom jixxandar b'mod pubbliku biex ikomplu juru l-konvinzjoni tagħhom fit-tifiża tal-ħajja umana. Il-gruppi sostni li kull ħajja umana tixirqilha tgħix ħajja ta' dinjità mingħajr id-distinzjoni, dan fl-istess waqt li jixtu b'mod kategoriku kull forma ta' diskriminazzjoni kontra l-ulied fil-ġuf kemm fuq bażi ta' ġeneru, studju ta' żvilupp jew diżabbiltà. It-tobba tennew li lan aħħari tagħhom huwa li jiddefendu d-dinjità tal-omm u t-tarbija fil-ġuf għax jiddikjara li tnejn jixirqilhom hekk. F'istqarrija dawn it-tobba jgħidu li din il-pożizzjoni tagħhom hi xi waħda astratta għax kollha kemm huma jgħixuha f'ħidmiethom ta' kuljum bl-interventi li jagħmlu fuq il-pazjenti fl-isptarijiet, il-kliniċi u fid-djar tagħhom. F'dan kollu t-tobba jiddedikaw l-enerġija u l-arfin tagħhom biex il-ħajja umana tkun salvata u protetta. Il-professjonisti parti minn Tobba Favur il-Ħajja jiddikjaraw il-missjoni tagħhom favur il-ħajja li hija fil-qofol tal-ħidma tat-tobba u tidher bisħieħ meta jagħmlu kull sforz biex isalvaw il-ħajja tal-iċken tarbija imwilda kmieni. Għaldaqstant, Tobba Favur il-Ħajja huma konvinti li kull ħajja hija prezzjuża u jiddikjaraw bisħieħ il-pożizzjoni tagħhom favur il-ħajja u kontra l-abort.